il-liġi tal-familja teżisti. Teżisti li fejjem il-visitation bejn il-ġenituri. Issa, barra minn Malta, partikolarment fil-Qorti Ewropew, ġiet estiża espressament għan-nannit, ġifieri hemm deċiżjonijiet li aħna mhux tibdil irridu li tiġi estiża u jsir l-enforcement. Għax imbagħad mhux inbilli bħalissa tista' tagħmel rikors fil-qorti u tirbħu. Imma xorta ma jtukx id-dritt jekk il-ġenituri joġġezzjonaw li inti tara tfal. Tifhem? Issa ħankunu qed ngħidu kollox għax dina għamet ukoll kwistjoni. Min jgħidlek inti qed titkellem hekk għax ma tafx il-kunjata tiegħi. Aħna maħniex qed ngħidu li bir-ring kollox ħajġi li in-nannit għandhom dritt jaraw il-neputiet tagħhom huma x'inhuma. Jiġifieri jekk għandek nannu li sfortunatament ngħid bl-intħil tagħhom għax jaqbżu l-boundaries tagħhom jispiċċaw ikunu kaġun li kaġunaw is-separazzjoni ta' wliedhom u tal-miżewġin. Jiena ma nistax niddefendi dik in-nanna u ngħid li la isma' int għandek dritt. Dan imbagħad ħajkun hemm il-qorti, inti ħadd applika, l-om ħadd oġġezzjona jew l-bint jew r-raġel tagħha u min jiflaħ min għandu dritt jieħdu. Issa, jekk jiena nġib provi li jien ma kellix naqsam xejn ma' separazzjoni tat-tifla tiegħi mar-raġel, jew qatt ma wejt il-ħadd, qatt ma xewwixt il-ħadd. Hekk ħadd ieħor irid iġib il-provi ta' dak kollu li qed jgħid għaliex m'għandix nara n-tfal u n-nepotijiet. Issa bagħad hemm il-qorti u tiddeċidi. Ħaġa oħra li nixtieq ngħid li sfortunatament hawn min qed jirraġuna u anka f'ċertu livelli ta' awtoritajiet li hekk ħanatu l-għala, hekk ħanatu din u niftħu l-bieb għan-nannit, allura mbagħad ħajqumu t-sijiet u ħajqumu l-irġiel li huma msawta u ħajqumu min mhux qed jiġi jingħata il-parental sharing kif għandu jkun. Imma jiena ngħid, jekk in-nannit min ħaqqu, mhux qed ngħid across the board, min ħaqqu għandu id-dritt u jingħata d-dritt għaliex m'għandix nieħdu u mbagħad hekk iqum xi ħadd u jgħid isbanka jinta għandi kollu id-dritt, hekk inti ħaqqek u tieħu dak id-dritt, ħudu u jingħatalek. Imma ma nqogħdux nagħlqu l-bibien għax ngħidu hekk niftħu l-bieb ħajidħol mewġ il-baħar kollu. Għax għalla ħajs noqogħdu sejrinek għax kieku ħadd ma jieħu, kieku m'hawnx unions, kieku kulħadd soqgħod sejjer hekk. La tieħu allowance inti, għax inkella kien nagħti l-allowance lilek irid nagħti allowance il 4 setturi oħra. Jekk ħaqhom joħdu għall-allowance u inti ħaqqek toħodha ma ħaqqekx ma toħodix. Jiġifieri dan l-istess ħaġa. Issa, il-Parlament Ewropew diġà hemm preċedenti, allura dajqawilna qalbna li għax aħna qegħdin fl-Ewropa wkoll ma narax għaliex m'għandix tiġi estiża n-nannit Maltin. U anka il-Ministru tal-Ġustizzja l-Ingilterra mexxaw l-emendi għal din il-liġi, jiġifieri ma narax li għandu jkun hemm diffikultat issa vera da mhux qisek qed tixrob tazz-ilma ta' ġifieri għax meta aħna mhux qed ngħidu tibdil li tiġi estiża u mhux qed ngħidu li ssir liġi ġdida hemm ħafna xogħol. Imma jien naħseb fuq dan rigward anke qabel ma naslu għal dan livell. Ejjew niftħu dibattitu nazzjonali, ejjew nitkellmu għax din hija xi ħaġa nazzjonali. Inti għandek il-familja tiegħek, hekk inti arus, hekk inti miżżewweġ u għandek it-tfal, u mbagħad għandek il-lom ukoll missierek li jiġu n-nannit ta' wliedek. Mela hekk taqtal daw in-nies mill-poplu kollu, x'jibqa'? Ma jibqa' xejn, klipuq tates. Jiġifieri da ħadd irrigwardja u ħadd affettwa lil kulħadd. Mela għaliex kif għamilna u sewa minna dibattitu fuq il-divorzju, fuq hekk u fuq dak u fuq l-ieħor, ma nagħmlux dibattitu nazzjonali ħalli kulħadd isemma leħnu jagħti għaliex favur jew kontra għaliex di ħadd taffettwa l kulħadd.